Muito jeito. Ia-me. Għalfejn, Luke? Imma għaliex, kif jista' jkun? Kelli kollox kont kontenta. Le, imma jistax ikun, le, Laura, spiċċajt waħdek. Ħadd madu jħobbok, ħadd ma jagħti qasek. M'hemmx triq oħra lik, Laura. Din il-kamra trid kollox. Gaġġa li fiha l-problemi ma jifququx. Le, ma jistax ikun. Le, Laura! Sen għamil? Tejt niprofa nibda ħajja mill-ġdid? Ma jekk ħadd ma jaċċettani lura? Le, ma rridx! Ma nistax nerġa' nibda kollox mill-bidu. Din il-ħajja tqila wisq. Dan id-destin tiegħi. Triq waħda biss fadal li l-intemm ħajti u ngħixha l-kwiet. Iva, Laura, dini triqtek. Iqaf,